Perjodu twil ta' skrutinju proċeduri għal koppja gej li xtaqet trabbi l-uliet intemmit li ta' filgħodu meta fil-qorti tal-familja kienet approvata l-adozzjoni ta' wild għal żewġ irġiel. Din l-aħbar kienet żvelata fuq one.com.mt. Iż-żewġ irġiel fl-aħħar xhur immarkaw l-imħabba tagħhom f'unjoni ċivili biex bekk ingħataw id-drittijiet kollha ta' żwieġ. Kien f'April tal-2014 li l-liġi ddaħlet f'pajjiżna biex pass Malta saret l-aktar pajjiż fid-dinja li jistma' b'mod ġust lill-ulied b'orjentazzjoni sesswali differenti. Fl-aħħar xhur ingħata tarif kif kienu għexieren dawk li daħlu f'unjoni ċivili. Bl-applikazzjoni għall-adozzjoni kien hemm waħda biss. Dik li issa magħluqa biex din il-familja issa tista' trabbi wkoll wild bożza kbira. Għalkemm din il-koppja daħlet f'unjoni ċivili l-adozzjoni minn persuna gej qatt ma kienet xi ħaġa li ma setx issir. Persuni li tkellmu magħna fissru kif ir-rabta tal-Unjoni Ċivili tista' toffri iktar stabilità. L-adozzjoni għal persuni gej għandha l-istess proċedura daqs kieku l-adozzjoni saret minn raġel u mara. F'każ li tkun tixtieq tagħmel adozzjoni, koppja trid tagħmel rikors il-qorti. Minn hemmhekk il-qorti tal-familja tagħmel assessjar qawwi fuq il-koppja biex tara jekk dan ikunx fl-aħjar ambjent għat-tifel jew it-tifla li ser ikunu qed jaddottaw. U għalhekk li l-liġi tal-adozzjoni hija bbażata fuq l-aqwa interess tat-tfal sabiex ikunu mħarsa. Minn hemmhekk is-sezzjoni tal-ġurisdizzjoni volontarja fih dan il-qorti ċivili taċċetta jew tirrifjuta r-rikors, dan dejjem fl-interess tal-minuri.